meta ħriġ li jien gay, ommi kienet problema ta' xejn, imma misieri fil-bidu saba vera diffiċli. Mbagħad, again, kienet lack of information, lack of knowledge, tajtu l-ħin. X'kien l-inkwiet ta' missierek? Li asnaf, jien naħseb l-inkwiet kien li għax mhux kif ħasebu li ħajsir. Sakemm mbagħad he did a reset of his expectations. Mbagħad iżna affarijiet bdew jinbidlu. Naħseb tant il-moħħ jkun issettijat ta' l-affarijiet ħajsiru hekk, dak ħajsib mara, ħajżewweġ, sib ġob tajjeb, bla bla bla. Naħseb għal ħafna nies hija kienet diffiċli, fil-bidu bela jirreżistija, dam jirreżistija l-idea? Dam ftit, ma mbagħad bil-mod bdejna. U xeta kellek meta għetlu? 18 naħseb, no, 19, ma naqas niftakar issa, 19, insomma. Nista' nistaqsik fl-impunt kont taf li inti gay? Meta naħseb ta' 12 niftakar. Naħseb li konfermajt, naħseb qabel kont diġà jisni naf, imma mbagħad konferma rajt xi documentary jew xi film fuq television u bdejt okej, mela jien issa naf ċertli. Kien. Sewa, u qed nistaqsi għax, nista' nifhem li f'Malta ta' dak iż-żminijiet li kienet ħafna iktar konservativa milli llum, però l-Netherlands, l-Olanda dejjem kont nassoċja ma' soċjetà liberali ħafna, progressiva ħafna. Speċjali allura qed nipprova qed nistaqsi huwa għalfejn anke fil-kuntest soċjali bħalma hija l-Olanda domt 6 snin biex tarraf il-ġenituri tiegħek. X'kienu xorta kellek kien hemm dawn l-ansjetajiet? Ija l-istess. Jien naħseb ma tagħmilx differenza, ovvjament il-liġijiet kienu diġà kompletament differenti minn hawnhekk. Imma jien naħseb meta tiġi fil-esperjenza tal-bniedem il-liġi huwa ħaġa u l-esperjenza hija xi ħaġa kompletament differenti. Għax kif qed ngħidlek inti il-ġenituri tiegħek kieku għandhom ċertu expectations. Inti ma tridx li tnuqqashom li xiet jistennew minnek. So dejjem hemm dak il-pressure. U hekk qatt ma jiġi l-konversazzjoni fuq xi ħaġa hekk, inti xi xorta ħadd tħossok skomdu. U naħseb għada sal-lum il-ġurnata għax l-affarijiet li nbidlu ma dawk it-tip ta' feelings qatt ma jinbidlu naħseb. Mela tlaqna?